Tnediet mill-ġdid l-attività Children's Dreams mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS li għandha lan li tagħti tagħmod bissima lil dawk it-tfal f'pajjiżna li qed jgħixu f'sitwazzjonijiet diffiċli. Din se tkun it-13 edizzjoni tal-inizjattiva speċjali li ta' kull sena tkun mistennija mill-poplu u se tinkludi 1621 xewqa minn dawn it-tfal. Ban sempliċi imma profond, iċ-Children's Dreams tferraħ lil dawn il-mijiet ta' tfal li qed jiffaċċjaw realtajiet diffiċli minħabba problemi soċjali. Fosthom dawk li jgħixu f'dar residenzjali grazzi għal ġenerożità kbira tal-pubbliku li jażel li jwettaq il-ħolm speċifiku tagħhom. F'kull edizzjoni fl-aħħar snin, tali xewqat fejn ikunu t-tfal stess li jażlu dak li jixtiequ jaqilgħu ġew sodisfatti fi ftit ħin mindu jitħabbru l-istess mistenni din is-sena. Fil-fatt is-sena l-oħra dan twettaq fi żmien 24 siegħa biss. Waqt it-tnedija tal-edizzjoni l-ġdida, id-direttriċi tal-Kura Alternattiva tfal u żgħażagħ fih dan l-FSWS Remenda Grek qalet lil One News li mingħajr il-ġenerożità tal-poplu dawn it-tfal jibqgħu bla rigal dan il-miliet, iż-żmien li għal ħafna minnhom jinħass aktar diffiċli minn perjodi oħrajn. U xi ħaġa li tolqotni ħafna hija l-ħarsa fuq għajnejn it-tfal meta aħna mmorru bir-rigali li actually jkunu tawna anka il-poplu li jkunu konkorrew u ħafna drabi speċjalment tfal li jkunu ikbar jgħidulna imma data jew li xi ħadd li ma jafnix. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti appella lil pubbliku biex bħal snin li għaddew jerġa' juri l-istess ġenerożità biex jagħmlu dan il-ħolm ċkejken realtà. Niggarantixxu lilli ix-xewqa l-ħolma tagħhom hija verament ġenwina u hija meħtieġa minnhom li jaħsbu fihom billi jitlu fuq il-website ta' Children's Dreams u jażlu liema ħolma jridu jagħtu u jagħtuha u verament jagħtuha mbagħad mhux li jmorru fuq il-website biss imma mbagħad jiġu il-post li nindikawlhom aħna biex iħallu ir-rigal u x'inhu hemmhekk. Min jixtieq jaqta' xewqat ta' dawn it-tfal għandu jżur il-website uffiċjali www.childrendreams.org.